Aqsam baby, xieħsara fader. Mistħija u x'mistħija. Ja ħasra mistħija, kif tista' tkun taf jekk il-festa tiegħek ix li sbaħ waħda sakemm ma tarax festi oħrajn raġel. Ħej, naħseb għandi l-mobile imkisser għax m'għandix in-numru tiegħek fuq baby. U ejja Bobby, Hu paċenzja, bija. U daw l-affarijiet meta jkun hawn jien tagħmilhomx tajjeb u tibqax tgħidli Bobby. Jiena fader Robby. Robert taqas Robby. Fiex kiltek, Bobby. Issa kemm li nafek jien Bob. Ħafna, kważi żejjed. Mill-iskola, tiftakar xi grupp konna, Kien hemm Eman. Eman il-pulizija. Taf illi dak leħaq surġent issa? Ejja, u kif tafet? Għax mort namidlu t-tifel. Mela fil-ġakuzzi, daqxiex fih it-tifel tiegħu Austin. Ej! Austin! Kont se tgħid dik il-kelma. Austin, kien fil-klassi magħna wkoll. Tiftakru u Debbie. X'daqqa kien fiha Debbie. Toġbok kien Debbie? Mus se nikkummenta. U xi dwejja ma tista' tkellmek fuq xejn lilek ma nafx għalfejn ġorrok miegħi jien. Inti ġorni, mhux għax bil-fors niġi miegħek, jekk iġġielni niġi miegħek kullimkien. X'affarijiet daw. Jasra, mhux gostu pjaċir tiegħi kieku hemm hija fis-sagristija l-irdos. Nippreparalhom elija nhar il-ħadd. Mela x'hemm il-ħadd? Il-ħadd hemm xi ħaġa li inti qatt ma ġejt għaliha. X'hemm mela? Il-quddies ikun hemm il-ħadd. Ja mhux intkom dejjem tagħmluha l-ħadd. Għamluha fost il-ġimgħa, jiena sebt noħroġ u l-ħadd inkun għad neħara u kif ħaniġi l-quddies. In bis-serjetà, jekk il-ħadd huwa l-jum il-mulej. Bidlu naqra u ġaffariet daw. Mhux hekk. Da anke tal-ID cards għandhom ħinijiet differenti, jaħseb wara intom. Mela. U fejn sejrin fuq kollox innanduru? Ammunni xina ħwejja, ċu. Għandi parti maħħa tax-xogħol tagħha u nixtieq dal-pulitu. Allora li ħadd. Jien mhux lejlek għandi fader. Ejja, ma jien ma nafx qatt x'innu tajt, dejjem l-istess nilbes jien. Dejjem pulit imma. U vera ta' varja naqra ent. Għax hawn min jilbes dik il-libsa twila tal-fader sewda. Taf min jilbesha minn sħabek. Jien dik tal-buttuni twila. Dik skont, u mhux kwaħt jilbisha u min jilbisha. U dak jilbsu penti taħta jew kollox iċemper bħal l-jefel. Għas irrid kummenta xi dwejjaq fik. Batit l-messaġġ. Ita? Tox tirrispondi l-messaġġ waqt li qed issuq. Ma nistax ċek ma nirrispondix mal-ewwel titlaqni. Pjaċir tagħmellek. Ma taħmiliex ta'. Jiena l-kulħadd inħobb. Barra lejla. Ngħidu li ftit inqas. Allurexia u fader. Le, mhux sew, u toħroġ ħares lej waqt li qed issuq moħħok hemm. Batit l-messaġġ. Ita? Tox tirrispondi l-messaġġ waqt li qed issuq. Ma nistax ċek ma nirrispondix mal-ewwel titlaqni. Pjaċir tagħmellek. Ma taħmiliex ta'. Jiena l-kulħadd inħobb. Barra lejla. Ngħidu li ftit inqas. Allurexia u fader. Le, mhux sew, u toħroġ ħares lej waqt li qed issuq moħħok hemm. Santissimo xita. Fej sejjer, daw. Ekku ħadoħra bil-pull post. Intu l-mobile għandek. Tidajx, fader. Mea ħanidajx affarijiet daw. U ejja,
Li jenna se taġġit naru. Se taġġit nar, veru. Insomma, għatnajlek jien fader ma se taġġit nar. Għalix? Għax din il-Porsche Rahu nifsa xe tlaqlaq bid-daqqa naħseb li qlajna. La mux bid-daqqa li qlajna, bid-daqqit li ħana qilgħu fader. Santissima, mela. Ta' minni din id-dar, nispera li xaħat jiġi jena taħat tal-Quddis. Matnajlek jien il-Quddis ma jmorx u hekk tibża minn dawk. Mis-sektara ta' minni di-karozza u d-dar. Ta' Ernest il-pipe u jajdulu l-pipe. Għax jajdu li bda l-pipe. Għatel il-wieħed. Ma nimmaġina xi accident kienu. Accident. Il-Willy. Issu l-pipe, all right. Jien all right. Il-Porsche ma tantx. Skużani, Fakkarni x'ismek fader, għax ili ftit ma niġi quddis ir-raħal. Father Robert. Il-Bobby najdulu għahna it-tara, ieħor, illi l-ħadd ma jkunx jista' jiġi l-qudies. Kif ħanibqgħu Sur Willy? Mhux accident. Issa ndaħlu l-insurance u. Idea tajba, insurance. Inti għandek insurance Willy, ju? Insurance. Tal-karozza tiegħi. Kieku tgħidli bħalissa jekk għandix insurance tal-karozza m'għandix. Imma nirranġa għax li nagħmel issa mmur nagħmilha nħallasha u mbagħad nagħtu jumej u ngħidulhom li kelli accident. U mbagħad tirranġa x'kelli television hekk irranġajta. Dik karozza mhux television imma. Mux karozza, dik Ferrari da. Porsche. Oh, yeah. Naqsmu sir. Ma tafx, ġib ħantilu jien ħantilu. Fader, Ministru Talla, qatt m'għandu jerfa' jdejh fuq ħadd ieħor. Dawk l-affarijiet, ħallihom f'idejja, għalhekk jgħidu l-pipe. Sur pipe. Jekk ħa tifqal wiċċi, jimporta jekk għoġbok tifqali in-naħa tal-linejn għax is-xellu kija n-naħa sabiħa tiegħi. Ifhem, wara li lesti minnek, laħa jkollok l-emit. U laqqas xejn. Kemm nkellmu biss. Dak ħadar fidek fuq. Snien, kuruna ta' Rosalna si jomlok. Kuruna ta' Rosario għalku. X'kont se tgħid? Li kont se ngħidlek huwa li veru inti tħossok bħalissa li tifqa u nittixxeba għax anke jienek inħossni. Imma x'se tieħu b'daqshekk? Isma' milli qed jgħidlek il-Bobby għax da jaf x'inhu jgħid it-tifel ta' fader, Issa jien li kont se ngħidlek, inti kemm għandna ntuk tal-karozza? Ħanaraw. Mala. Bunker. Issa ġibni għulu. Saf. Ġieġa. Xazin. Fanal ta' qoddim. U anka ta' wara, għax rajtu jien qiegħed malart ma mhux ma tindunax bih. Tittajlu biex ma jmux jieħu għalih. Jiġu 80,000 biex insawuha. Rajtu xed jiġrilu bid-daqqa tilaqla. 80,000 tajjeb ta' U jiddependi kemm se ddumu biex ittuhom li. Inti kif ħatamilha l-omelija nhar ta' ħattem? Tlaqlaq da tlaq lih kollu? B'sena? Sena? Is-sena? Mela, bl-interessi jiġu 100,000. X'nagħmlu? Nerġgħu nintaqgħu bħalhom sena? Deal? Kif ħantuhom? Jekk le. Dejjem hemm l-option tal-pipe. U snien kuruna ta' Rosario. Jinsalabat mejt. U għajja, tkunux negattivi. Bħallum sena inkunu qed nitqu bija dil-biċċa ta' xogħol u nixorbu, 100,000
xinu ma mit-telf inġibuhom f'sena vera. Kemm it-tieni taċ-ċarġa staj? Konsidraw nikkontemplaw fl-ewwel mister. Mbagħad għandna id-dentatura tan-nanna. U jiena ngħidlek jekk naqdu da kollox u nitfa' calculator jiena ngħidlek naqdu 156 euro sawdim tal-bliħ taħdem bix-xemx ta' brabati bix-xemx. Insomma. Da minn ħajħu d-dentatura tan-nanna maqsuma. U hija bidu mhux hekk? Mela, bidu. Mhux hekk u mela. Kemm jonqosna? U hija fader bidu sabiħ ejja. Bidu sabiħ, bidu għasek imbijaw l-affarijiet kollha law fil-garax maħna xi darba ħajirna xinna. X'qed tagħmel fil-garax inta? Qed nisbarazzaw nara affarijiet ħalli ntellaw karità tal-missjoni u għajdela fader. Jien ma nikdibx, jiena bniedem tal-Knisja. Ara, mux bħali, għax kieku bħal Pinocchio jena, meta nikdeb jikbir li għeddum, kieku għaffandi. Iju ħanħi, kemm int ignorant. Dak mhux għeddumu jikbirlu, imma mnieħru. Meta tajjarni, dak il-challenge li t-tini ġenninni, jena ġenninni, Isma bilħaq, xtrajt libsa ġdida tal-anniversarju. Ħaj kolli xinżanżal. Dakar l-anniversarju, skullata. Imma għadni ma ħallastix. U kemm jeda? Titmurant liħna u tħallasili ta' please. Ma 50 euros kollox. U le, mux ħafna. Ma kif ma tindunax? Dik it-tifla t-tisolħok ħaj. Ma jien bħal Claudette, dejjem ritta, dejjem xtaqta. Lila nħobb, fader! Nikkontemplaw. Ejwejja, ħasra fidi! X'fidi? Le mux fidi, inti raġel tal-Knisja u mandek naqra fidi li tkollok il-fidi. Fidi li xi darba ħirna xinaqta u d-dej. Kien għatmu ħanġbuhom dal-100,000 euro. Ejja, fader. Kif ħajna xilna? Insomma, taf xet najt, int għaw ċek tostu kwalent. Dil-podina, isek inti għamilt id-dila li għaw kol. Jien. U jena kemet noħroġ affarijiet minn tiegħi. U int? Jien xididni noħroġ, jien mhux dem il-Knisja jien. X'int tagħmel? Hawnhekk min jaf kemm għandkom affarijiet li ma tkomx bżonna mhux. U mela l-Knisja jkun hawn affarijiet li ma jkollniex bżonn. Tajja ġbuhom għax ħajabdowna. Jekk jaqbdu lilek għax jiena posti hawnhekk. Ara biss ifettillek, ħallihom hemm dawk. Dan naqtaw id-dejn f'darba. Isma' nisew, aqbad it-triq, itlaq lil barra hawnhekk mhuwiex postok inti, mhuwiex postok. Hawnhekk u għall-post ta' kulħadd. Jiddispjaċini nikkorreġik, Fader Robert. Mela jidlu l-dal-proxmu, sur kappellan, jiena qatt memmint li saċerdot ikeċċini mid-dar talla. Daqshekk u ibni għandek raġun. U ngħidlek oħra jien illi dak li huwa talla huwa tiegħek daqs kemm inti talla. Għatlek xiena, għatlek li jien talla. Fader Robert. Aw. Miegħi, ħan nitkellmu. Aħjar nibqgħu. Ejja miegħi ħan nitkellmu, issa. Ara tmiss xi ħaġa, ara biss miss xi ħaġa. Sant Antnin, dak is-sand li tad-deb inċ tambi. Mhux nirranġaw xi ħaġa jien iktar fil-bżonn minnek. Oj, x'int tagħmel? Ara x'inhu jagħmel, sur kappillan. Kont ħanitfu offerta. Kont ħatimlina naħseb l-offerti. Ara, m'intix tisimgħu
Ibni, mhux importanti kemm tagħti imma li tgħin lil ħaddieħor. Ara. Mill-ftit li nista, ħammur kappellan. Mu. Berikni. Imbierkek ibni. Mu. Fader Robert, kont għaddi kif qed nispiċċa l-kelma ġew, ma tismax minni. Mhux diġà għedlek jien, irridu neħdu ħsieb in-nies għax in-nies huma triq għas-salvazzjoni tagħna. Għal xejn tgħidlek. Ejja, bat il-marka ħanaqbdu bija, għax jedin tart, Dal-flip-flop, kam ħamlu? Ta' faċċata kemm qed tibihom il-flip-flops. Bil-5. Imma tal-andurat, ta' Veru, sabiħ, tal-qaddisin dal-flip-flops. Taħħa tajja ċeċdak vera tal-qaddisin, għala ma tajt il-ħat, ta' Min jien, il-ħat ma najt, ġieli laqqas li l-nifsi ma najt, bizgur ma jahrab li xej. Bejnietna, dak kim f'saqaj santant nejn fis-sagristija. U bramtulu. Veru jew. Ja demonju l-int, min tant qaddisin, il-santan min saqtu. Għalix. Għax dak maruf jisib il-ħwejjex mitlufin. Insomma, kem ħanamluħ? Jien naf namlu ħola minn ta' faċċata, ta' 6. Għamlu 650, ejja, tlana. Telaq. Għajra. Ara l-Willy, mela qtarm fuq il-monti, Will. Oh, kelli naqa ċek għad neħles minnu. Jien nħobbu ċekċi. Mela mux bħal il-Bobby, Father Robert, għax dak qataw iċ-ċek. Ajma kemm iddaħħaqni inti għamarras li jint. Kollox biċċajtiħu. Isma, intom tafu li ħirġa l-elezzjoni hux. Mela, u għet narma vali, jena għalli noħroċ impaqpaq ma tal-gazin. Mela, mari mal-blu. Nejdlek il-verida bħalissa il-vanna bjatadu, issa min jitla narma. Dajtu kemmu ma kaħk il-pini. Allura, da m'għandux kulur, m'għandekx opinjoni allura? Użgulli għandi, imma xarba berra ma nitlifiex. Ara, ħantikom kalendarju tiegħi, jekk ikolkom bżonn xi ħaġa, tafu fejn issibuni. U inti Will, tinsiex li għandek post speċjali f'qalbi, għalik biss dak. L-dejja xejn, uqt fuq qalbek jena. Ara dal-karkur kemm hu ħellu. Qatt ma rajt bħalu. Dan ġdittaw Taljan. Daħsabu Taljan jen? Portugiż, Sant'Antnin, Portugiż. Portugiż, mela, Portugiż. Tajt li provax sajsu. Fimna għandu muħħi daqsek, il-sini daqsek. Karkur, għasna fezzat. Għanta provaħ jiswa għalik, dak, Iva taħan provaħ. Li tara kem ġini ħelu. Għara kemmu ħelu. Kem ġini ħelu. Se nieħdu ta' U mela? Kem għatli li ju allura? 650? Għalik 6 ta' sabiħa. Imma xfi. Issa nispera li joġbu l-ħija Robert, għax dak ma joġbuħx iswaba barra. Ija jdejqu iswaba barra l-Bobby. Ma mux tijak, jisom kiexu natħel win id-dej xulxin. Imma tijak ma jitċajtawx, u dak is-seba kbir għalli xinu iswed. Dak l-switch ħanejni. Switch. Għax metta naħbtu mal-kamodina il-klim ħazin u d-dali jibda għax ta' barra minnaw. Mela ħjar ma missux. Taf xjajdux. Suba kbir. Suba kbir xjajdu fuq. Mux kif jajdu fuq imnieħri jew kbirun, kbir l-apparat. Ek jajdu, mela mux vera. Sena ta' 100 sena. 100 sena għandu dak il-kalkul. 100, fimt? 100. Għanti serviħ? Għaddu sajf għandek għarkur. Skużi? Skużi xakli? Le, ħallija. Allura, mandek xi sospett mi sa ser u l-karkur sur kappella. Ma nafx. Ma jafx. Ma jafx. U ser u xaħġa oħra sul kappillan. Iva. Il-flus li kienem fl-offerti, tal-offerti, iva.
Il-flus tal-offerti. Il-flus tal... Offerti jeffa waħda? L-tnejn naħseb għax tgħid huwa x'għamel. Min? Huwa. Ma nafx min huwa Mike tgħid huwa x'għamel. Sorry, għax ta' gimet l-faqqa nafxi. Ara, li naf li kien hemm 4 euros iwa kien hemm tefaħom dak għawx il-ħabib tiegħek x'ismu bħalissa? Il-Willy dak. Vera tifel sew dak it-tifel ta' għax ifmuni. Għax aħna l-qassitejn. Aħna rridu ngħixu b'dak li naqilgħu Imma allura ma tkomx kamra u xo kappella. M'għandniex. Ma naħseb ħajjan huwa l-waħda hu. Mhux hekk għax ta' vera, Alla jgħid kullimkien, imma dawn l-affarijiet jħarbulek hu, ifhimni. Temmen li mhux jaqbad. Father Robert, ikkalma. Inut li qiegħed tirrabja, ikkalma daqsxejn xilħu tajjeb għalik u laqqasu tajjeb għal min jarak. Issa aħna ħriġna bl-idea dar rigal tal-500 € għal min isibu. Issa aħna kull ma rridu nagħmlu inħallu fidejn il-forzi tal-ordni. Mela, forza 7. Ħadd tkun il-forza tal-ordni. Tista' bil-ekriżisma tal-bordajn. Il-ħanina. Issa pur il-ħadd tibrid kalpaċi. Ħallini b'xi ħaġa rid nisfoga. Dak fatt, imma xi ġralek ma. Ser un knisja. Xar kaza. La nitla fil-parlament, kollha kamera snamel l-knisja ħalli da ser naqta'. Ara, jiena tila nipprepara, għax il-lejl għandi laqqa tal-eżekuttiv. Xi 8 niġi lura. Rajt ix kalkol xtrajt, komplejt inżid mal-kollezzjoni. Anka jena, għandi l-qrar fis-6:30. Ura del-loba ħajkolli xinqer. U s-sandli ta' Sant'Antnin jibqa' mitluf. Il-kappellan tar-raħal qed jagħti kumpens ta' 500 € lil dak ix-xi ħadd li jirnexxielu jsib dan l-artefatt. Sant'Antnin, l-issib il-ħwejjeġ mitlufin. Xi ħadd saraqlek is-sandri ġbejn. Tħabber rasek xejn. Sal-lejla għandek tkun u l-500 joħodhom dal-brikkun. Tajjeb issa għajt Slima u Qaddisa taħi. Ċiljen. Ma bidix Madonna di u. Ele tonħor. Kif dejjem xi ħaġa jiena. Ħantot tagħmel xek meta kont qiegħed f'nofs il-qrar ejni naqra npoġġuha fuq bank għax raqdet li. Ġiljen fader. Ejwa. Kif tagħmel ta'? Ejja ġiljen. Dak il-bank, ejja. Dik hekk tagħmel ta'? L-aħħar darba raqditilhom qabel l-operazzjoni u ħellitu sptar ma setgħux jgħidu għall-oppju qabel tiffirmalhom. Is-sint ħader? Iva fader, nista' nqer. Mela, jinsa 8 mhux hawnhekk inkom. Għajtli. Għax il-karkur tal-qaddis naf minn ħadu. Tajjaġ, għajli. ħadu il-Willy. Kien li ħadu. Ma kellix naqsam jien, Ejwa, ma kellix. Ma kif laqt kien li ħadu. Ara vera. Tidajx qudiemi. Jien ma nidax. Jien fader, ma tbaqgħux tgħidu li biex li ma nidax, għax jien ma nidax, allura m'għandix għalfejn ngħidhom dawn l-affarijiet. Alright. Dak laqwa fader, laqwa li ma tidax. Ndu ngħid li hu. Tippermetti li mur nkellmu fuq għadi? Le, tieħux għalik dak li ngħidu jiena u inti bejnietna jrid jaqpa' inkella mmur għand ħadd ieħor. U fejn qed il-karkur issa? Għand toħtok. Oħti. Beħħula l-Willy 650 imma ħalliwla 6 għax oħtok. Alright, mur itlaq ma' qudiemi. Mhux ħadd penitenza.
Le, mur u għajt li trid mur. Mejja tini waħda inti. Għandik daqtejta siġġek, minn tista' tlaq ma' qoddimi tlaq. X'intamel fil-kamra tiegħi ro? ħanamlu peġint il-parroċċa u kelli bżonn xi ħwejjeġ u għadħan idħol nara x'għandek imma ma sibx xejn tal ma qisu għajjejt u għadħan intelaq ftit. Ejjem xi ħansiblek xi ħaġa għandi żgur u terġa' tidħol fil-kamra tiegħi waħdek. Hawnhekk kif ikolli affarijiet li ma nkunx iridek tarhom, affarijiet li jekk jarhom assis jafu jixxukjawh. Jiena ngħidlek li kulħadd jixxukjaw l-affarijiet li rajt jien imma insomma. Kelli karkura hawnhekk. Leħejtu inti? Jien? Le. Għada xi stramberji. Ta' femma. Ma nafx. Rosi, issa fl-aħħar kemm jien ferħan. Bala bħali kappillan ferħan sentira xim defot ta' Santa Tnin u ħafi dejjani. U xejn, issa bħalma tkellimna u bħalma wedna daw il-flows dawn il-500 tiegħek. Ma rridhomx ta' Willi tagħmellix dawn l-affarijiet, tagħmellix dawn l-affarijiet. Nibqa' ninsisti ħudhom dawn tiegħek. All right, ma nagħla tinsisti ħallu ħodhom mhux minix mal-avukatu. Ibni ħaġa waħda nitolbok biex tagħmel xi ħaġa għal ġid bihom dawk sewwa. Tgħix aħjar sewwa. Ħanużhom biex ngħix. Għax mingħajr daw xi flus oħra ma tantx għandi ċans li ngħix sur kappillan. Berikni. Mbierek ibni. Ma jmek impoġġuh lura sur kappillan. Ija mela, ejja. Il-Bobby, all right jew? Ġejja teknisja. Ejja jena għatlek, illi jena il-problema tiegħi il-ħadd fost il-ġimgħa nkun nista' dejjem. Mhux hekk. U kemm jidher ferħan il-kappillan? Għax sibtlu l-karkura ta' Sant'Antinejn. Sibtlu l-karkur x'kombinazzjoni. U fejn sibta dil-karkura? Oh, dal-ħafna mistoqsijiet. Laqwa, mhux ran instab il-karkur u Sant'Antinejn m'għadux ħafi. Mhux hekk x'kombinazzjoni kbira u tajjeb. Taf kemm huwa rajt il-kappillan? Taf x'tani? 500 euro. Reward. Reward. Tal-li sibtlu l-karkur. Eżatt. Kemm inti. Ħammur ta'? Mur mela, mur. Ħammur naqbad, għoddu jom il-pipe. U sellili għal dik uħtuk dik il-pupa. Kieku mux qiegħed ma dili għandi kieku maħħal intefa. Imma jena il-kmandament dak tan-nisa ma niksrux qatt. La tixtiex. Nisa tal-oħrajn ma niksru qatt. Dak ma tiksrux, imma la tisrax. Dvenvnu mhux tiksru. Fader Robert, instab il-karkur. Smajt. U taf min sabu il-Willi. Kemmu tifel sew dak il-Willi, kemmu tifel sew. Veru. Infatti, ħanibdew narawh hawnhekk spiss ħafna x'qalli ħajbda jiġi volontarjat kull nhar ta' ħadd. Volontarjat. Ismani, sur kappillan, ħanistaqsik ftit xi ħaġa bejnietna. Mela, jekk jiġi xi ħadd waqt il-qrar jiftaħ qalbu miegħi dwar xi ħaġa inna fiġi xi ħaġa lili. Dik bejnietna bħala qissisin kunu nista' ngħaddu għal xulxin niddiskutuha ftit. Ma nistgħux. Le. Ma nistgħux għax aħna rridu ngħixu bis-salib ta' ħadd ieħor. U issa ngħidlek il-verità, il-Willi ħajibda jieħu ħsieb il-ġabra ta' kull nhar ta' ħadd. Issa minn hawn lem fideħ. Issa. Mhux hekk. Qatt ma ħaniġbru xejn iktar.
kemm ili biex nagħmel ħadik. Ħadtu gost taraw ħilwili? Jekk ħadtu gost. Il-ġimgħa d-dieħla nagħmlu ieħor idħlu fuq il-Facebook page u l-Instagram ta' Dan Osan u għajdunna kif nista' nagħmel lira biex inħallas lura lil pipe. Narakom!